L-ordwa tajba, ħbib, l-ordwa tajba li s-Sengleani, li l-għawna tant mod sabiħ f'dan il-pajis, tant sabiħ u storiku, l-ordwa tajba kap u dirigenti. Permettu li kif qegħdin f'Sengleha insermu l-futbol team ta' Sengleha li għad fadal biż-żewġ lobiet u għandu ċans tajjeb ħafna li jitla' fil-Premier Division. L-aħwa. Dan il-pajis huwa mmexxi mill-aktar gvern korrott, kattiv, ħallil, arriqi u giddib li jeżista mill-indipendenza l-hawn. L-istil mexxa bih Joseph Muscat għarra it-tajjeb kollu li wettqu dawn il-kapijiet li qed taraw hawnhekk li ritratti tagħhom fil-passat. Kastilja ġaba isa każin tal-Labor. Il-kabinet qasmu fit-tnejn. Għandu l-kabinet ta' triumvirat ta' Joseph Kitu Conrad li ninsejħilhom Joe Kikon Castile and Co. U l-kabinet ieħor mamul minn ruxmata, segretari parlamentari u ministri kollha jafġu fuq xulxin u jħawdu uħut minnhom totalment inutli u naqas nafu biss li jeżistu. Dan il-gvern għarra dak kollu tajjeb li knamlu ta' qabilna. Kisser il-morali tal-pajis. Għarra kollox. U għafveri kollu sferm jekk dan inkomplu inħallu il-gverna. Il-ħsara li għamel li stil ta' tmexxija u bid-deċiżjoni żbaljati bin-nuqqas ta' serjetà kissru l-fibra morali tal-pajis. U dan fl-aktar oqsma importanti. Pal fis-setturi tal-pulizija, tas-saħħa, l-ġudikatura, l-ambjent, l-armata u tantu tant oħrajn u anke fl-ekonomija tafux għax da jistaħba taħdi l-ekonomija tant sejra tajjeb u hemm il-periklu li ħajraqha kompletament għax inti l-ekonomija hemm drabi fejn trid tittija ż-żejt biex tmexxiha l quddiem u hemm drabi fejn trid tiżommilha l-brejkijiet fejn tkun qed taġġel iż-żejjed u bħalissa għandna overheating tal-ekonomija f'ċerti setturi u għad kollu tort tal-gvern għax inħabb iż-żejjed mal-miljunari u mal-kontratturi fl-iżvilupp tal-bini. U rridu noqogħdu attenti ħafna hawnhekk. Għax jiena ngħidu l-verità. Dan hu gvern li f'dal erba' snin inħabb biss u tħabbeb biss u nnegozja biss mal-miljunarji. Mexxa lihom saħansitra anke naqsilhom it-taxxa b'mod eżaġerat u goff. Addio ħaddim, addio living wage, addio middle class ġdida, fejn il-middle class ġdida? Addio Malta l-Maltin, addio tagħna l-koll. Saru tant żbalji goffi bħal il-każ tal-Panama Papers, il-każ tal-karti tal-identità u anke taw biex issirdu naraw iktar dwarha. Bħal il-każ ta' Gaffarena għall-Cafe Premier, beħ ta' passaporti li ħadd ma jaf min huma dawn in-nies li ħaduhom, beħ ta' viża sill-Alġerini, beħ ta' viża s-Mediċi, il-froġa fl-Air Malta u tantu tant affarijiet oħra żina. Għamel il-flus l-alla tiegħu u xtara n-nies isu qed jixtri l-pastizzi. Ivvinta l-wogħli bla bżonn bħal positions of trust. Li mumma xeħ li f-positions of thank you. Dawn huma ringrazzjamenti l-indis li ħadmu biex rebħu l-Partit Laborista l-aħħar elezzjoni u qed jerġa' jixtrihom biex ovvjament jerġgħu jaħdmu lu għall-elezzjoni li ġejja. X'jiġifieri li l-gvern ma jgħidinix ta' min hi l-Igrant, il-kumpanija Igrant? X'jiġifieri li Konrad u Kit jibqgħu f'Kastilja meta għamlu dawk il-pastażati? Xaru każa. Kif qed taraw l-aħwa? Is-sitwazzjoni politika f'Malta hija waħda mwera u kera ħafna. Iżda mhux kollox mitmum. Għad hemm it-tama li nsalvaw dal-pajjiż sabiħ tagħna. U dan jista' jsir billi nafdaw it-tmexxija tal-pajjiż fi bniedem onest, bniedem affidabbli, kapaċi, eżemplarju rispettat. Bniedem li ħadem bl-għajda biex daħħal il-Malta fl-Unjoni Ewropea. Bniedem li għandu s-soluzzjonijiet għall-isfidi li qed tiffaċċa l-pajjiż. U dan il-bniedem mhu ħadd ieħor li f'Simon Busuttil. Grazie a tutti.